Fl-aħħar sigħat waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Prim Ministru Laurence Gonzi ikkonferma li bil-weda tal-Partit Nazzjonalista in-nies li se jixtru l-mediċini li tkun out of stock minn spiżerija privata ser jieħdu biss il-flus lura ta' kemm tkun swiet lill-Gvern. Min jixtri min f'dik is-sitwazzjoni imur jixtri minn spiżerija privata, aħna nirrifondulu il-valur li jkun ġie lill-Gvern. Mhux il-valur li jkun qed iħallas l-ispiżjar, il-valur li jkun ġie lill-Gvern. Dan ifisser li l-pazjent ser ikollu jħallas id-differenza tal-prezz bejn dak li l-mediċina tkun swiet lill-Gvern u l-prezz li l-mediċina tinbih bih mill-ispiżerija. Iżda skont il-Ministru Joe Cassar, il-Partit Laburista qed jifhem ħażin lill-Prim Ministru. Le, għal tajjeb ħafna. Mela, il-Prim Ministru intom qed tifhmuh ħażin. Waqt il-programm TVAM fuq il-PBS, il-kandidat Laburista Chris Fearn spjega b'mod prattiku kif il-pazjenti ser ikunu qed iħallsu l-flus għal mediċini li huma intitolati għalihom mingħajr flus. Inhalers, il-Gvern jiġuh 5 euros kull wieħed. Il-ġenerik tixtrih mill-ispiżerija 13 euro 60 cents. Kemm ħadtuh lura għal da 5 euros għax hekk ġie il-Gvern. Ġifier daħ jkun nafaq 13 euros u ħadtuh lura 5 euros. Mediċina oħra tal-pressjoni, il-Gvern pakkett jiġih 1 euro 38 cents. Jiġi il-ġenerik jiġi tixtrih mill-ispiżerija 18 euros 50 cents. Daħ ħadtuh 17 euros inqas kull darba li jmur jixtrih. Da qalu Prim Ministru il-bieraħ smajtu inti issa jien u bażu smajtu jien u ma sax meroħ. Chris Fearn għamel referenza nuqqas ta' dinjità li qed jgħaddu minnu l-pazjenti mitfuqa fuq stretchers fil-kurituri tal-emerġenza. Joe Cassar iwieġeb li l-Gvern diġà beda jirranġa din is-sitwazzjoni. Aħna diġà bdejna nirranġaw. Joe Cassar żied jgħid li l-problema tal-emerġenza teżisti fid-dinja kollha. U din hija Li fl-emerġenza. Inti għadt fl-emerġenzi tad-dinja kollha. Tibqa' qegħdin titħux bin-nies. L-emerġenzi tad-dinja kollha filmi ikunu mballati nies. Skont il-Ministru tas-Saħħa, jekk fid-9 ta' Marzu jerġa' jitla l-Partit Nazzjonalista ser jinbnew żewġ ċentri tas-saħħa, wieħed f'Raħal Ġdid u l-ieħor f'San Ġiljan. Iżda mistoqsi meta se jinbnew, Joe Cassar wieġeb hekk. Jiena targets drajt ma nqgħodx nagħti l-ġranet. Il-kandidat Chris Fearn qal li s-saħħa ser tkun priorità għall-Gvern ġdid u għalhekk se tingħata l-kura b'xejn kif suppost u fil-ħin adattat.